Is-sibt filgħodu quddiem il-bini tal-Parlament, il-Kunsill tat-Tfal ippreżentaw 99 proposta li jiffukaw mhux biss fuq il-bżonnijiet tat-tfal iżda wkoll fuq il-bżonnijiet tal-ġenituri tagħhom. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet der is-sentiment li fis-soċjetà tagħna hemm bżonn li mhux biss it-tfal iżda anke l-adulti jitkellmu u jagħtu il-perspettiva tagħhom dwar diversi suġġetti varji. Illum għatna hawnhekk for one simple reason. Għanna manifesto ta' 99 proposta kollha mamulin minn il-perspettivi ta' tfal. U għanek għabtna illum biex nuru dawn il-proposti, biex nitkellmu fuq dawn il-proposti u biex inġibu dawn il-proposti fid-dawl u biex nċerduhom madwar in-nies ħalli kulħadd ikun jaf bihom. Matul il-konferenza ħareġ ukoll il-bżonn li l-istituzzjonijiet Maltin minkejja li għandhom jissimgħu lil ħaddieħor għandhom ukoll jirreaġixxu u jwettqu dak li wedu. Ħassejtni li nrid niġi hawnhekk u ngħid fuq din il-ħaġa għax li the politicians jgħidu li ħajamlu xi ħaġa u mhux ħajamlu dik il-ħaġa. Ħanamlu di, mhux ħatamlu di. Mbagħad x'tagħmel? Għal din il-konferenza attendiet ukoll il-President Emeritus Marie Louise Coleiro li esprimiet il-bżonn li id-drittijiet ta' tfal ikunu issalvagwardjati u anke jitgawdew mit-tfal infushom billi jitkellmu u juru x'jixtiequ li jsir mill-pajjiż li għada se jmexxu huma stess. Importanti li kollha kemm aħna minn aħna fuq liema livell ta' tmexxija jew maħniex nisimgħu it-tfal, ġifieri nibdew anke mill-familji tagħna. Il-ġenituri ikollhom joħolqu l-ispazju nafu li verament imħabtin imma jridu joħolqu l-ħin biex jisimgħu lil uliedhom. Ma mbagħad il-komunità u s-soċjetà ġenerali, ġifieri u d-mexxejja tagħna huwa importanti li jkollhom dan l-ispazju u jagħtu din l-opportunità. Jurgen Xerri għal Net News.